L-Student Placement Program qed ikompli jkun ta' suċċess sena wara sena. Imħeġġa b'dan il-Mita nediet il-programm għal din is-sena b'investiment ta' €650,000. Ġewwa Bella Fitzpatrick, direttur u kap eżekuttiv ta' Beauty Culture Group, spjega l-vantaġġi ta' dan il-programm. Naħseb opportunità doppja kemm għall-istudenti illi waqt li qegħdin jaħdmu qegħdin f'environment ta' xogħol u jaraw l-industrija kif tiffunzjona mhix jiġu minn barra u jinħażdu. U nsibu li kull sena importanti jitina spinta dak li catch up with certain jobs ikun hemm tal-IT. Insibu li jagħmlu opportunità sabiħa kemm għall-employer u kemm għall-impjegati tax-xogħol. Min-naħa tiegħu Adrian Mizzi, direttur u kap tal-informazzjoni ta' Xeris, qal li dan il-programm qed iwassal biex ikunu impjegati studenti fuq bażi full-time. Fl-aħħar ftit snin daħħalna bejn 8 u 10 studenti kull sena. Il-livell ikun wieħed tajjeb, ħafna drabi aħna nużaw manka l-skills tagħhom f'software development primarjament. U kien hemm ukoll ħafna minn l-istudenti li meta jlissu l-istudji tagħhom anka huma min-naħa tagħhom jiġu għandna biex isibu impjieg full-time. U l-maġġoranza tal-istudenti indaħluhom magħna biex jaħdmu b'mod full-time. Iċ-Chairman tal-Mita Tony Sultana qal li b'differenza minn snin preċedenti, il-programm għall-2015 se joffri perjodu itwal ta' impjieg u ħinijiet flessibbli. Permezz ta' dan il-programm, il-Gvern iħallas nofs il-paga ta' dawk l-istudenti li jaħdmu ma' kumpanija privata u l-paga sħiħa għal dawk li jaħdmu ma' kumpanija pubblika jew volontarja. Etienne Buttigieg, President tal-Assoċjazzjoni tal-Istudenti tal-ICT fih dan l-Università ta' Malta, iddeskriva l-programm bħala wieħed importanti ħafna. Permezz ta' programmi bħal daw, l-istudent jiġi offrut esperjenza fil-post ta' xogħol, fid-dinja ta' xogħol, ħalli għadha pitada meta eventwalment jiggradwa u joħroġ fid-dinja ta' xogħol ikollu diġà esperjenza u għalhekk aħna nimlu li dan il-tip ta' building fil-karriera tal-istudent ftit fl-ewwel sena u fit-tieni sena kemm finalment għal meta jiggradwa isservi ħafna fil-futur. Is-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku José Herrera spjega kif Malta qed taffaċċja sfidi kbar fis-settur tal-informazzjoni teknoloġika, fosthom id-disponibilità umana, kemm bħala numru kif ukoll bħala kompetenzi. Għaldaqstant huwa saħħa li programmi bħal dawn huma kruċjali hekk kif joffru il-ħiliet u l-esperjenza liż-żgħażagħ.